L-eks-President tal-Partit Nazzjonalista tabib Frank Portelli jitkellem dwar esperjenzi li sejjaħ bħala tal-biża' li sar jaf bihom huwa fl-isptar Mater Dei. Xektit insem bil-horror stories ta' deputat. U marret fil-accident and emergency. Tant kienu pakkjati fuq xurxin illi taħdeha ir-remetta fuqha. Każ ieħor jitratta l-mewt ta' raġel ta' 50 sena. Xi xarejn ilu intqajt ma' persuna, tluqot viċin tiegħi, għalt li smajx ranna u dott tela li ma smajx. Għalt li hija miet fil-kuritur, għandu 50. Fil-programm Realtà fuq One, l-eks-President tal-Partit Nazzjonalista akkuża lill-Ministru Joe Cassar illi lanqas jaf xi tfisser sistema ta' kura primarja. Primary healthcare nifhem illi inti tkun reġistrat ma' tabib jew group practice. Tajjeb? U l-majjiltek ħatamil. Dik hija laqqas tirrappreżenta 1%. Issa. Għalfejn. Eżatt. Għajdli. Maħniex qegħdin nifhmu x'inhi primary healthcare. Jien ma tlekx il-my health hija l-primary healthcare, Frank. I know what primary healthcare is. Ma tidirx, bir-rispett kollu. Frank Portelli qal li l-Ministru Cassar qed jingħata pariri min nies bla esperjenza. Jiena qatt noddhom l-idejat li tfajt. U tfajt iktar minn 100 idea x'jista' jsir. Laqas waħda. Iġri ma jafu kollox. Nies illi qatt meżaminaw pazjente jafu kollox. Jafu kollox. Huma min huma, Frank. Ħares il-għajlek jena minn huma. Mux għalik qed ngħid, l-ovvja li mhux għalik. Min huma, Frank? Issa dawk in-nies illi qegħdin jagħtu il-pariri tajjeb u bir-rispett kollu m'għandhomx l-esperjenza klinika. Saħaq ukoll il-Ministru għandu jintrabad b'miri dwar it-tnaqqis tal-waiting list. Il-Ministru jrid jgħidilhom. Ikun hemm board ta' dal-isptar, jgħidlhom jiena rrid immur minn hawn saw. Jiena nippretendi illi bil-milestones, target and milestones. F'sitt xhur nippretendi li nara tnaqqis fil-waiting list by 10%. Minnaħa tiegħu l-Ministru Joe Cassar reġa' sostna li l-waiting list ser jibqgħu jeżistu sa tmiem id-dinja. U l-waiting list, jiġifieri, lista ta' persuni li qed jistennew l-operazzjoni ma tista' tispiċċa qatt għax inkella tispiċċa d-dinja. Meta nġibdittu l-attenzjoni li kien il-Prim Ministru Lorenz Gonzi illi qabel l-aħħar elezzjonijiet li l-waiting list se jintemmu għal kollox, il-Ministru Cassar wieġeb b'dan il-mod. Il-waiting list ma tista' tispiċċa qatt. Nistaġġel ngħidilek biex toqgħod tirripetiha. Le, ma tix tifqalix. Waiting time. Għaliex għal-istajt fil-weda tal-programm elettorali. Għaliex forsi dak iż-żmien rridu jgħidu waiting time u għal waiting list. Fil-programm ħadu semm ukoll il-kelliema laburisti Mara Louise Colero Preka u l-Professur Anthony Zammit.